Mas-sebħ numru ta' pulizija u anke uffiċjali mill-Awtorità tal-Ippjanar wettqu propju rejd hawnhekk warajja f'dawn l-istalel fejn hu mifhum li nġabru numru sew ta' immigranti li kienu qed jgħixu f'kundizzjonijiet degradanti. L-operazzjoni saret fi sqa' il-ġerrejja kantuniera ma' sqa' l-istalel propju ftit metri l-bogħod mill-korsa taż-żwiemel fil-Marsa. Hemmhekk il-pulizija sabu li dik li kienet magħrufa bħala l-lukanda taż-żwiemel inbidlet f'attakk magħmar li fiha bdew jgħixu għexieren ta' immigranti f'kundizzjonijiet miżeri. Fi stqarrija l-Awtorità tal-Ippjanar qalet li 47 persuna ġew arrestati u ttieħdu d-depo biex jgħinu fl-investigazzjonijiet. U mifhum li kien hemm ħafna iżjed immigranti jgħixu f'dawn l-istalel iżda laħqutel u għax-xogħol. Fil-fatt fil-kmamar nstabu mal-200 sodda. Kien hemm 17 kamra b'madwar 20 metru kwadru l-waħda. Saħansitra ma 12 persuna jew aktar kielu, raqdu, ħasslu u għexu f'dan l-ispazju ristret li qatt ma kien intenzjonat biex jgħixu n-nies fih. L-awtoritajiet qalu li kienu se jħallu lill-immigranti biex jirritornaw, jiġbru ħwejjiġhom u jħallu l-post. F'kummenti ma' One News, wieħed mis-sidien qal li kera l-istalel tiegħu lill-immigranti iżda ma qalx kemm kienet idawwar mindu biddel l-użu tal-post. Jien krejt l-istalel l-suħetu, daqshekk. U fej kemm kellek persuna, kemm kont qed iżżomm? Wieħed ġa kull kamra. U kont qed tikrielhom? Nikrielhom xejn ħadd ma jagħmel xejn. Dan l-istess sit ħassurta għax qal li l-pulizija ma rfuħx qabel bl-azzjoni tal-infurzar. Kelli żwiemel u bdejt nikriju għal daw. X'għamlu l-pulizija issa? Biex kisru kull memmu, faqgħu il-bibien ta' ġewwa kisru kull memmu. Mingħajr ma fżawna ċemplu li fis-sitta ta' filgħodu ma tawni x'għaż nasal u sibt kull memm imkisser. Biex talli faqgħu il-bib ta' barra, talli faqgħu il-bibien ta' ġewwa kollha b'indikazzjoni. B'indikazzjoni. Kif qed tħossok issa? Kif timmeżniex inħossni ferħanu. Madankollu metri l-bogħod stajna naraw l-avviż ta' infurzar li ħarġet l-Awtorità tal-Ippjanar fl-ewwel ta' Lulju li għadda. Dan l-avviż ta' ċans 16 jum sabiex dawn is-sidien jirregolaw ruħhom iżda jidher li din in-notifika waqgħet fuq widnejn torox. Intant il-kap eżekuttiv tal-Awtorità tal-Ippjanar saħaq li wara din l-operazzjoni daħlu iżjed rapporti u ħalef li l-infurzar se jibqa' għaddej. L-Awtorità bħalissa għadet tinvestiga wkoll xi numru ta' rapporti oħra li daħlula llum anka wara l-operazzjoni li għamilna, ovvjament ħankunu qegħdin naraw anka iktar fil-viċin jekk ma jkunx hemm min jimxi mal-ordnijiet li nkunu tajnieh, ħankunu qegħdin nirrepetu l-operazzjoni. One News jinsab informat li l-pulizija għad trid tistabbilixxi jekk tux passi legali kontra s-sidien. Sorsi qalu li l-uniku legalità li wettqu s-sidien u li taqa' taħt l-Awtorità tal-Ippjanar kienet dik li bidlu l-istalel f'posta akkomodazzjoni. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.